F'intervent tinqas minn siegħa l-Prim Ministru Lorenz Gonzi għamel dikjarazzjonijiet mill-aktar jibsa għal 3 darbiet fil-konfront ta' Jeffrey Pulicino Orlando, Jasmine Tmuljet u Franco De Bono. Saħaq li mhux aċċettabbli li deputat tiegħu jaqsam ix-xmara. Però li taqsam ix-xmara u tmur li fuq in-naħa l-oħra biex li tatini l-gambetta dik linja li m'għandha qatt tinqabes. U allura għalhekk qatt mill-bidunet daw iġibu daw l-affarijiet konsegwenzi anki għal min jiddeċidi li jagħmilhom u jerfa' r-responsabbiltà tagħhom. Lorenz Gonzi għamilha ċara li l-istorja mhijiex ser tieqaf hawn. Kif tista' tkun iktar ċar mill-fatt li l-istorja mhux se tieqaf hemm għax il-konsegwenzi ta' dak li sar iridu jintrefgħu minn min iddeċidi jieħu dak il-pass. Għax ma tistax tagħmel pass u ma tippretendi qisu ma ġara xejn, x'jiġifieri ma ġara xejn. Ġara ħafna. Però sadattant waqt li dawk huma affarijiet li internament il-Partit Nazzjonalista irid jindirizza b'serjetà u bġieħ. Żied li fil-ġranet li ġejjin l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ser ikun qed jgħaddi biex jieħu iktar passi fil-konfront ta' 3 deputati nazzjonalisti. Għalli il-PN għandu problema għalli weġibni. San wieġbek, weġibna fl-Eżekuttiv ta' ġimagħtejn ilu u weġibna b'dikjarazzjoni kategorika ċara qatt ma kienet ċara daqshekk imma kundanna fil-konfront ta' min għamel xi ħaġa li hi inaċċettabbli. Però l-istorja ma taqafx hemm u l-konsegwenzi jridu jintrefgħu u fil-ġranet li ġejjin l-eżerċizzju intern tal-Partit Nazzjonalista jkompli biex jittieħdu d-deċiżjonijiet kollha li għandhom bżonn jittieħdu. Fid-diskors tiegħu Lorenz Gonzi ddefenda b'qawwa lil Richard Kakija Caruana. Qal li dak li pajjiżna kiseb dwar l-Air Malta huwa mertu ta' Kakija Caruana. Però mertu wkoll ta' persuna oħra. Huwa mertu wkoll ta' Richard Kakija Caruana. Ta' Richard Kakija Caruana. U xironija jidi li fl-istess ġranet ta' meta l-Parlament bravu tagħna bl-oppożizzjoni bla ġustifikazzjoni ta' xejn, bla raġuni ta' xejn, tgħaddi mozzjoni li qatt ma missa saret u ma jiġġustifikata bl-ebda ċirkostanza fl-istess ġranet li l-Parlament Malti jgħaddi kundanna falsa frame-up ieħor